Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli naqas milli jitlob apoloġija liż-żgħażagħ. Dan wara li aktar kmieni din il-ġimgħa il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qal li l-Gvern qed jipprova jirbaħ il-vot taż-żgħażagħ ta' 16-il sena permezz tad-dibattitu dwar l-użu tal-mariwana għal skop ta' rikreazzjoni. Aktar kmieni din il-ġimgħa Adrian Delija qal li l-Gvern u Joseph Muscat qed juża d-dibattitu fejn jidħol il-kwistjoni tal-mariwana biex jirbaħ il-vot 16. Ħatkunu qed titolbu apoloġija lil dawn iż-żgħażagħ? Jiena naħseb illi bħal ħafna drabi din hija miżinterpretazzjoni tal-Partit Laburista. Is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista għal dan meta mistoqsi minn ġurnalista ta' One News jekk kien se jitlob apoloġija liż-żgħażagħ waqt konferenza stampa fid-Dar Ċentrali li ironikament kienet dwar il-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ fil-politika. Għal darba darbtejn huwa dawar id-diskors u ma minx apoloġija. Dan minkejja d-dikjarazzjoni ċara li jagħmel il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija fuq il-fosos. Il-Gvern irid jiddikjara, Kert, u nsaqsih minn hawn. Inti verament temmen illi trid tiddaħħal il-mariwana għax hija l-aqwa ġlieda kontra id-droga? Għalhekk trid tiddaħħalha? Jew għax trid tirbaħ il-vot 16. Aktar minn hekk huwa kompla jimplika li żgħażagħ m'għandhomx moħħ biex jaħsbu meta skontu l-mistoqsija ma saritx mill-ġurnalista għax għadha żagħżugħa. Nifhem li waqt li tkun qiegħda jibatulek fuq il-mobile biex tagħmel dawn it-tip ta' domandi u anki dawn l-affarijiet iridu jitgħallmuhom dawn iż-żgħażagħ tagħna. Din hija prova ċara oħra ta' kif jaħsibha l-Partit Nazzjonalista dwar iż-żgħażagħ.